Iċ-Chairman ta' Transport Malta James Piscopo żvela li l-gvern preċedenti ta' xejn inqas minn 23 miljun euro f'sussidi lil kumpanija Arriva sabiex din tkun tista' tibqa' topera u pajjiżna ma jispiċċax mingħajr sistema ta' trasport pubbliku millum għall-għadda. L-Arriva qablu li jintemm il-kuntratt tagħhom f'Malta meta ma ridux jaċċettaw ir-rotot ġodda li ssuġġerixxa l-gvern wara konsultazzjoni pubblika. Waqt l-indirizza konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru ta' Trasport u Infrastruttura Joe Mizzi ikkonferma li l-kumpanija Arriva se titlaq minn Malta fil-jiem li ġejjin. Iddeskriva s-sitwazzjoni attwali bħala waħda li fiha ħadd mu jiggwadanja. Il-poplu mhux qed jinqedaw l-Arriva qed tagħmel telf kbir. Spjega li l-gvern ħadem biex jevita li l-Arriva taqbad u titlaq mill-pajjiż. Kif seta' tagħmel? Ngħidilkom li ma kienx ix-xewqa ta' ħadd li nġu pożizzjoni fejn l-Arriva tiddikjara se tillikwida. Kif kellha kull dritt li tagħmel u twaqqaf l-apparat tagħha f'pajjiżna. Din nista' ngħid li se tiddeċiedi u tippakkja u titlaq. U dat se tagħmlu mill malada jiġifieri u konna nispiċċaw mingħajr trasport pubbliku u mingħajr karozzi tal-linja u ovvjament aħna ridna nissiguraw li ma naslux hawnhekk. Mill-ewwel jum tas-sena d-dieħla l-gvern se joħloq kumpanija li se takwista l-assi kollha tal-Arriva, inkluż il-karozzi tal-linja u l-liċenzji biex dawn jinstaqu. Wara l-gvern joħroġ espressjoni ta' interess għas-settur privat li se tkun miftuħa l kumpaniji Maltin u barranin. Il-Ministru stqar li jrid jara tibdil fir-rotot, żieda fil-karozzi tal-linja u aktar dixxilpina fejn jidħlu ħinijiet tal-operat. Il-gvern diġà konsulta mal-konsilli lokali u mal-poplu dwar ir-rotot ġodda u mistenni jgħaddi l-bażi tal-konklużjonijiet tiegħu lill-operatur ġdid. Il-Ministru Mizzi assigura li l-ħaddiema tal-Arriva mhux se jitilfu xogħolhom u la qed jinsisti fuq żieda fit-toroq dan ifisser li l-bżonn għall-ħaddiema se jikber. F'kull diskussjoni, f'kull mument dejjem ħadd konsiderazzjoni l-ħaddiema. U se nibqa' nagħmilha dik. Mhux se nibgħat karti u nwedhom illi ħantikom garanzija u mbagħad wara elezzjoni inkeċċhom il-barra. Jien mhux bil-karti, jien bil-fatt trid naħdem, jekk is-servizz irdu ntejbuh. Bil-fors illi ħaddiem għandna bżonnhom, jekk se nkabruh, bil-fors il-ħaddiem anzi iżid mhux naqqas, hija ċara ovvja. James Piscopo stqar li Transport Malta dejjem ħadmet biex jitjieb is-servizz tal-Arriva. Iżda l-kumpanija insistiet li l-kuntratt tagħha ma kienx jagħmel sens. Il-kumpanija Arriva xtaqet żieda fil-multi għal min jinqabad bla biljett, iżda l-gvern ma permettix dan sakemm ma jitjiebx is-servizz. Waqt li wieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti, il-Ministru Mizzi ċaħat il-possibilità li jirritornaw il-karozzi tal-linja l-antiki fit-toroq Maltin.